Erba' uffiċjali tal-Pulizija ġew sospiżi jekk kif qed ikunu implikati f'każ serju immens. Bl-allegazzjonijiet jgħidu li l-Pulizija bambsu fil-mileage ta' karozzi importati mill-Ġappun lejn pajjiżna. Dan ġie żvelat mit-Times of Malta madwar 10 ijiem wara li l-uffiċjali ġew sospiżi. Huma se jkunu qed jaffaċċjaw akkużi li neħħew l-eluf ta' kilometri minn fuq karozzi second hand, mossa li tagħmilha aktar attrajenti għall-konsumaturi biex jixtru dik il-vettura partikolari minħabba li jkollha mileage aktar baxx. Dan l-iskandlu li jmur lura l-2019 kien ħareġ fil-beraħ daqs sena ilu meta żewġ dealers ġew akkużati bit-tbabiż fil-mileage tal-karozzi. Transport Malta kienet irċiviet mill-inqas 300 rapport ta' suspett li l-apparat li juri l-kilometri li għamlet il-vettura ma kienx qed juri l-vera ammont. Mijiet ta' persuni sfaw vittmi ta' din il-frodi bil-mileage ta' karozza juri inqas milli fil-verità kellu jkun. Fil-fatt id-diskrepanza f'dawn il-vetturi kienet varja bejn 30,000 km sa 130,000 km. Xi ħaġa li taffettwa mhux ftit kemm il-performance tal-karozza nifisha kif ukoll il-prezz li bih wieħed ikun qed jixtri l-vettura. Mhux magħruf jekk l-uffiċjali tal-Pulizija naqsux milli jagħmlu xogħolhom sew jew inkella kellhomx involviment dirett f'dan il-frodi. L-irwol tal-Pulizija f'dak li għandu x'jaqsam ma' karozzi importati huwa li la darba jaslu vetturi minn barra l-Unjoni Ewropea dawn jiġu spezzjonati u jirrapportaw il-mileage ta' kull vettura fuq formola li tingħata lil Transport Malta. Jidher li din il-proċedura kienet issir f'garaġġ f'San Ġwan li huwa liċenzjat biex jiċċertifika l-karozzi ġejjin mill-Ġappun u kien propju f'dan il-post fejn kien jiġi mbagħbas il-mileage tal-vetturi. Oriġinarjament dan il-każ serju kien ġie żvelat mill-Malta Today u malli ħarġet l-istorja iż-żewġ kumpaniji implikati ġew sospiżi mill-Assoċjazzjoni tal-Importaturi tal-Vetturi Użati.